F'diversi ministeri ser jitwaqqfu Grievances Units bilan li jilqgħu jistħarġu l-elementi ta' inġustizzji fil-konfront ta' impjegati u uffiċjali pubbliċi. Kemm il-darba dawn it-talbiet ikunu ġustifikati jsiru rakkomandazzjonijiet biex dawn l-inġustizzji jiġu indirizzati. F'ċirkulari maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru kien evidenti kif permezz tal-proċedura li ser jadottaw il-Grievances Units wara l-evalwazzjoni tal-każ, ir-rakkomandazzjonijiet ikunu jistgħu jitwettqu. Iktar minn Grievance Unit wieħed hemm diversi, huma mqasmin f'diversi ministeri biex ilaħqu mad-domanda li hemm u l-esperjenza wriet li kien hemm bżonn li jitwaqqfu dawn il-units huma magħmulin minn nies il-bordijiet huma magħmulin minn nies li mhumiex uffiċjali pubbliċi, però għandhom esperjenza fil-qasam pubbliku, allura jafu l-affarijiet kif imorru u r-regoli tal-gvern kif huma, u allura malajr jistgħu jiġġudikaw kull talba li titressaq qudiemhom. Kull uffiċjali jew impjegat tal-gvern għandu preskrizzjoni ta' 7 snin biex jagħmel it-talba tiegħu, iżda mhux biss. Jista' japplika wkoll dak li matul dawn l-aħħar 7 snin baqa' jbagħat il-konsegwenzi ta' xi inġustizzja li saret qabel. Jiġifieri allura f'dawn l-aħħar 7 snin baqa' jbagħti dik l-inġustizzja jew minħabba fiha baqa' jbagħti dik l-inġustizzja li saritlu qabel. It-talba li għandha titressaq bil-kitba u b'dokumentazzjoni relatata bħala evidenza ta' inġustizzja għandha tiġi investigata u tittieħed id-deċiżjoni dwarha fi żmien xahrejn. Hekk allura wieħed jista' jagħlaq kodba fuq diversi każi li seta' kien hemm u li n-nies partikolari jħossu li ma kinux trattati ġustament. Ser jitwaqqaf ukoll unit ċentrali ta' investigazzjonijiet ta' talbi dwar inġustizzji li se tkun qed tara li jkun hemm konsistenza fir-rakkomandazzjonijiet li jsiru.